eżis ħbieb, merħba għal programm ieħor Vale miegħi Karlo u miegħi u ħdejja għandi lil Valeri hawnhekk lesta, ma nafx illum x'għandha xi tajt, imma li nista' nassigurakom żgur li għandna programm bħas-soltu mimli daqs bajda b'ħafna affarijiet interessanti. Ekku, jina li dejjem sorpriża xi tkun ħatamel inti jekk ikollok il-mistieden tiegħek. Illum minix waħdi. Xi tkun ħatamel proġett. Naf jiena. Imma jgħidli, ara jiena ħajkolli mistiedna jisimha hekk. Mbagħad ma nkunx naf se jagħmel iktar u jiena nħalli kollox fidejk mill-aspett kreattiv għaliex vera għandek viżjoni u llum erġaj' ġejt u qed nara kollox differenti, erġajt biddilt id-dekor. Nippruvaw nadattaw dejjem biex li telespettaturi nulhom kif tista' biċ-ċamarek id-deqek ma' ħajt tista' tagħmilha ma' ħajt ieħor u bid-dekor li inti jkollok fuqha tbiddilha kompletament. Ara vera qed ittini idea meta nfarfar. Jien nobgħod infarfar, imma ikolli nfarfar. Ewwel dik il-ħaġa li nneħħi xi ħaġa u nerġa' poġġiha f'posta. Idea tajba biex inneħħiha, infarfar u ma tipoġġiha x'imkien ieħor nerġa' nirranġa kollha. Tajtni idea forsi tfarfir. Jibda jogħġobni ftit iktar. Li hemm ukoll imma l-kunċett u anke fejn tidħol il-kwalità tal-ħajja. X'ħafna drabi aħna ma nagħmlux distinzjoni bejn il-kwalità tal-ħajja u l-standard of living. Kwalità tal-ħajja huwa l-ambjent li aħna ngħixu fih, in-nies kif inħossuna aħna magħhom, eċċetera. Ġifieri l-ambjent tad-dar meta inti tiġi biex iddawru biex inti tħossok naqri iktar kuntent jew kuntenta jgħinek ukoll biex ikollok burda taħjar. Ġifieri għalhekk inħobbru. Għaġbitni li għalhekk kif ħadd. Issa jien għandi xi ħadd li diġà qed jaħdem qiegħda taħdem fir-rokna fil-fatt. Nistgħu nimxu għandi kurzità. Iva. Din il-mejda li iskom diġà bdejtu tippreparawha ftit. Iva, qed ngħid sew x'katlajtuha diġà. Mela, l-ewwel ħaġa fuq in-naħa l-oħra tal-mejda għandna lil Cheryl Falzon. Hi Cheryl, all right. Iltqajna qabel. Iva. Allura, insejt li rjat irrid ngħidilha hello fuq il-programm. Eżatt, ma jista' jkun li anke telespettaturi sa qed isiru jafuha ftit iktar, fil-fatt kienet magħna fl-ewwel sensiela ta' Vale li konna minnha fi żmien il-COVID. Fil-fatt li Cheryl xtaqt insaqsija jiena kif din in-namra li tagħmel li tisbuħ l-amara? Mela, minn dejjem kont inħobb ġifieri qabel ma bdejt full time kont nagħmel affarijiet għalija, pieces għad-dar, nivvinta l-ħbieb. Imma mbagħad fil-COVID kont tlift ix-xogħol u fl-ewwel lockdown, weekend tal-lockdown, I was bored u għad ħanivvinta page bl-affarijiet li għamilt u ġennewni u għad xi ħaġa hekk. U kont għandi kombinazzjoni kemm create garage u għad daqshekk ħanibda naħdem hekk jiena u ġiet everyday thing. Ħafna drabi minn l-affarijiet negattivi inħolqu l-opportunità. COVID inħolqu ħafna affarijiet sbieħ. Iva, sfortunatament kien hemm affarijiet. Dulur li kien hemm, ħarġu ħafna affarijiet sbieħ ukoll. U l-element kreattiv qisu ħass pinta ħafna ikbar. Issa li Jew nisabu iktar ħin ukoll, għax jiena wkoll dak iż-żmien kelli iktar ħin nagħmilhom dawn l-affarijiet. U nkun nixtieq nagħmilhom imma bil-ħajja maġla ta' kuljum xi kultant noqgħod lura qegħdin hemm kollha jistennewni biex xi darba nħobbhom ftit aktar. Illum lajna di mill-arkivji. Iva, dik kienet ilha tiġri ta' hawnhekk daqqa tkun mottija, daqqa tkun ma' xi ħajt. Għax sabiħa, ma forsi tara kannella hekk u tajt ma diġ taġobni, imma meta tara d-disin tagħha. Sabiħ. Ara, li għamilna qabel ma bdejna tajnija tindifa tajba u xkatlajnija. Issa, Cheryl kienet għadat nadda fit-trab, ħalli ovvjament meta nkunu qegħdin nisbgħu ma jeħilx it-trab. Però s-sapun qabel tixkatla u xek. Is-sapun, iva, is-sapun dejjem l-ewwel u mbagħad kemm timsaħ biss. Eżatt. Bl-imxarrab jew le? ċarruta nidja biex it-trab ikun jisjaqbad magħha. Tista' tuża anke ċarruta xotta jew pinsel jekk ikollok ħafna rkejjen biex ittajjar it-trab, ovvjament toqgħod attent li ħabba nifsijiet. U ma nixi ngħidu xaruta jew żgħata, jiġifieri xi qmis li m'għadek xed tuża jew xi waħda tal-paljazza tal-platti li saret kera. Fil-fatt li għandha paljazza kull kulur. U hekk xi ħaġa naħseb kien li żgħar jew xi wara xablet fuq il-pinsel. Għax hu dejjem jaħbit għal affarijiet. Mela. Issa, bażikament li ħankunu qegħdin nagħmlu, ħanużaw is-sistema li diġà rejna lit-telespettaturi fejn bil-cornflower.
Ġi ħan għamlu għatider iktar barn style jgħidulu, ġi inti jkollok livelli ta' kuluri fuq xulxin, tixkatla u tqaxxar u joħroġ il-kulur minn taħt. Ok. Imma mbagħad xorta ħantu naqra dak il-glam fuqu biftit kulur debini u ħanamlu wkoll ftit xemal brown wax, dak li tibża minnu inti. Hoppu ħafna inti. U r-riżultat joħroġ sabiħ, Iva, joħroġ sabiħ ir-riżultat. L-importanti li ma tibżax minnu. U mbagħad, ovvjament, probabbli ħajkun issa għall-programm ieħor għax il-limitazzjonijiet qegħdin hemmhekk L-aħħar wieħed issa. Eżatt, l-aħħar wieħed, eżatt. Ħanaraw għal-esta. Ħadkun waslet biex tkun konkluża u mbagħad nużawha mbagħad għas-settana. Aw allura l-cornflower fejn ħatamlu, ħadħaltu mażża. Mela, il-cornflower iva, il-cornflower kull ma ħanamel ara. Thank you, Cheryl. Mandunajx Kollox lest ikollna, kollox lest u preparat. Mela, issa jien għandi żeba hawnhekk, ħanitfa' il-cornflower ġo fih. Tajjeb. Sewwa, inti fuq għajnejk jisek tfajt, inti għandek il-qagħda jiġifieri. Jiena l-qisien dejjem kont champion. U għaliex qed inżiduh? Qed inżidu biex noħolqu texture, ġifieri. Iż-żeba tkun naqra Iktar grainy. Tkun iktar grainy, iva. U jekk naraw li ma tkunx maquda biżejjed kemm nibdew Tiġi bambi. Inħawdu għatajja. eżatt tiġi bampi, pereżempju jiena nista' nżidilha ftit ieħor. Ħalli jġiba naqra iktar bampi. Għalli iktar bampi, ġifieri marfa oħra. Gwen trid tarani. Iwi, għajdela. Ħanamel bħal Gwen. Nispera li ma ħadtux minn ta' Gwenda. Le. Ok. Kieku qiegħda tiġri warajja tibżax. M'għandix Le, dubju. issa qed U sawa nagħmel- tagħmillu. Issa qed nagħmel il-folded in. Ma nafx hekk tiftakar. Il-folding in method. Iva. Samnalla mux il-rubbing in, għax kiku zubaj kaqta kif iġibom bizzebba. Le, mbagħad ikollok kol forsi tagħmel ċaġabra li twiefer. d-dejjaqni. Il-rubbing in. Ma dik tista' tilbes lingwanti. Iju, għassak sirt namel, xaħat kien għalli u għġbitni l-ideja. Tajjeb ħafna. Mela, jiena għandi Mela, issa taħlita ara lesta? kemm ġiet maquda żeba. U kull ma ħanagħmel issa naqbad il-pinzel, U se tibda. iwa, u ħanibda nċafflas. Inti minnaħa u xaril minn oħra Eżatt. nimmaġina u xie. Eżatt, mela jiena hawn. Mela jina ħanħalliko. Mela Iva, u safranija ħanibda- l-ewwel ħanibda waħda nċafflas. ġejja. L-ewwel passata iva tkun fuq l-isfel. Sewa. Mela ħanħallikom, issa minna u Iva. nerġa' nittawlilkom. Għaliex U naħseb ħajjan nilbes il-fardal għax ħan iġi isfel. Mela, jina qed narakom ġabdejtu hekk ir-rankati, ħanħallikom tkomplu żeba u ħamur fejn il-mistidna li għandna. Karlo, jina xtaqtek tara il biċċa però, għaliex naħseb li se tinteressak ukoll. Jina naf tali isekka maleonte, jiġifieri għajnej iduru ma' kullimkien. Tistennini fuq is-suban għandi li l-Kelly Piżani li diġà kienet magħna fi programm ieħor u llum reġgħet qiegħda magħna propju biex nagħmlu xi ħaġa vera interessanti. Kelly jiena ltqajt magħha kif qedtilkom fuq is-social media, tħid Ux vera. Eżatti. U tiblogja ħafna wkoll. Aha. Id-darba l-art tkellimna fuq thrifting, jiġifieri li nixtru ħwejjeġ illi ikunu diġà użati u nużawhom għalina. Illum se turina xi ħaġa differenti, xi preparajtilna. Illum xtaqt li nieħdu it-thrifting pass ieħor u ġibt naqra zigarelli u xi ingravata wkoll biex nuru kif nistgħu bihom il-ħwejjeġ inbidlu l-mod kif jidhru jew anka nagħmlu alterations vera faċli li ma jkollhomx bżonn ħjata as-saġġ. Sew, ġifieri bħali li għadni ma bdejtx inħid Eżatt. għalkemm ħajjartini. Għaturini kif nista' nagħmel xi ħaġa minn xi ħaġa li Eżatti. forsi naraw ftit boring. Eżatti, biex Tipo tibqa' tuża l-ħwejjeġ li diġà għandek fil-gwarderobba Għandi tiegħek. kurzità fil-verità. nara. Men, ara, jiena ġibt flok, ġibt t-shirt, da xtrajtu €1. Ok. Ġibt flok isu biċċingi, Mela flok nofs komma, flok ta' ta' ċingi ċingi, sewwa u għandi ġib- xi ħaġa bħal dawk jiena li ma tantx nilbishom. eżatt. Għax dejquni issa. Daw affarijiet li kulħadd ħajsi fil-gwarderobba tiegħu Ekku. fil-verità. U ġib jeans ukoll ħassib Ok. fil-gwarderobba. Issa mbagħad li ħsibt zigarelli għax ħaġa li vera faċli li ssiba biex tixtriha. Biex tixjaw ġili jibqalek ħafna wkoll mir-rigali Eżatti, pereżempju. vera, U ġili vera. tgħid tara kemm sabiħa dil-biċċa żej. Jien kollha nerfaħħom, għandi Eżatti. kaxxa apposta U titfaħħom. u nitfaħħom kollem. U normalment u tokko qed nippakja rigal nerġa' nuża lilhom. Eżatt. Naddihom Eżatti, ftit. vera. Per eżempju, di xtrajt ċemma u kienet magħha u żammejta Eżatt, sew dawet sew. kapaċi tuża. Da kombinazzjoni kont għamiltu lat, għamiltlu tape miegħu. Ġibtu Għamiltu l-azzenti. lat, Kull ma eżatti. mill dawart it-tejp. Dawart it-tape u kont għamiltu ma' żarbun. Ara xeħla. Eżatti, vera faċli, ġveri tagħti effett sabiħ
vera biftit flus. Vera, u idea Ħafna, u tejp ukoll kulħadd għandu d-dar, ġifieri. U mbagħad li tista' tagħmel pereżempju jgħidu dal-qalziet jekk ikun qed jiġi kbir. Tista' Dik naqra mhux daqshekk ta' spiss, propri sikkati jiġuni. Sikkat mod ieħor imbagħad, imma ejja ngħidu jiġi kbir. U forsi xi ħadd itik xi jeans u inti tgħid joġobni ma ħass reġini naqra. Ġili tixtieq li jitset u jkollhom xi spaga u vera ma tkunx sabiħa. Tgħid ħanibdilha. Eżatti. Tista' jew tużaħ kbir iddaħlu fih isu ċenturin. Sewwa, U jekk iż-żigarella tkun kbira, ħajoħroġ iktar l-effett. sewwa. Inkella tista' biha stess tqabbada minn wara fuq wara u fil-ġemp. U tagħmel effett ħelu, waħda fuq naħa u waħda fuq naħa oħra. Sewwa, ta' fejn xulxin inti għażilt. Eżatti, għamilt daw u tagħmel l-istess bil-mod ieħor fuq din naħa minn hawnhekk għal hawnhekk. All right. Tagħmel ċoff, tilbsu tagħmel ċoff u tissikka. Tissikka bih. U inti jekk ħatamel effett ħelu, ħajġi isu effett ta' korsett. Imma fl-istess waqt mal-jeans u ma jkollokx bżonn, ejn ma tixturi ċenturin. U hekk ħajkun lek fuq wara u mbagħad jekk tilbes naqa' t-shirt kbir fuq u ħatattih. Faqa. Eżatti. Kitbidna tagħna fuq il-magalja, ma. U vera tkun faċli biex m'għandekx għalfejn toqgħod ħin. Għandek ħaġa differenti minn taħat ieħor. Eżatti. Mela dik jekk qalzit jiġina ftit wiesa, anki jekk ma jiġinix wiesa, naħseb xorta tista' toħloq dak id-dissin. Ħafna. idea Jinġili nagħmilha, speċjalment ma' dan, nagħmilha roża. U tiġi anke ġina girli wkoll. Skont xi tkun qed tħossok li tixtieq tilbes. X'idejat sbieħ u biftit differenza nistgħu nagħmlu xi ħaġa kompletament vera, totalment differenti. Ma dan pereżempju tista' biex iżid naqra effett ħelu għax hu vera plain. U xi kultant dak it-tip ta' ċingi ħoxnin ma tantx jagħmlulna kreditu għal spallina. Pereżempju taqbad żigarella żgħira u tagħmel ċoff fuq din naħa u ieħor in-naħa l-oħra. U vera jiġi ħelu. Vera jiġi ħelu. Taqilaw b'mod differenti, jekk m'għandekx għalfejn toqgħod anke bħalissa vera moda ċfuf. Iwa. Ma ġifri toqgħod tmur Ma tixtri. jiena naraħ ċof qatt ma jmur mill-maqar xeħlew. Għalhekk hemm jiġi ħelu, anke tagħmel fuq naħa waħda biss. Anka jien għandi l-biesi, pereżempju, kienu ħafna skater dresses li kollhom dik it-tip ta' katt. Eżatti. Ħelwa li Ħafna. Xeħlew. U tagħti effett ħelu, jgħidu titilbsu pulit, pereżempju ma' dublett twil. Veru. Taqilaw. Xeħlew. Ħafna, ma tkun infaqċejja xek zigarella kellek u l-flok xtrajtu €1. Ekku. Mux ħa. U żajt milli kellek dik li iktar ħaġa importanti wkoll. Eżatti. Amma t-t-shirt dik iktar favorita tiegħi. Da t-shirt kbir, bħalissa vera qed nħu picture nilbes naqra oversized. Moda. Ħafna. Inti l-lum libsa wieħed. U kombinazzjoni l-outfit l-lum thrifted ukoll. Kollha. Eżatti. U da vera nħobbu għax vera is-swed. sabiħa. Thank you. Da nħossni sniferi bih. Veru. Li tista' tagħmel pereżempju b'dan taqbad, speċjalment ħabba li hu kbir. Iddaħlu mill-lonq u toħorġu mill-komma. U tagħmel ċoff. U ħajjiġi, isu mhux ħajbqa' isu t-shirt, isu ħajjiġi iktar hekk miġmuħ. Eħe. Tagħmel iċ-ċoff. Tissikka kemm trid jew Eżatti kemm idealment ikun fuqek, mhux tagħmlu hekk bħalma qed nagħmlu jien. Ħalli sew. tara kemm tittellaw tara l-effett kif Sewwa. tittoħorġu. Iċ-ċoff idealment ma tagħmlux kbir wisq u anke ż-żigarella, skont żigarella tuża ħajoħroġ effett differenti għax jekk tkun żigarella ħoxna. Iż-żigarella ħadbqa iktar wieqfa, jekk ħad tkun iktar rqiqa Ħataqa' iktar. tiddendel iktar, eżatti. U tittaraħ ovvjament fuqu, imma Fuq kemm hekk jiġi ħelu. mill-bus. Hekk, u tista' tagħmel in-naħa l-oħra wkoll. U jiġi naqra off shoulder ukoll. Eżatti, tagħmlu jew hekk, jew tagħmel in-naħa l-oħra wkoll. U apparti minn hekk iż-żigarella fuq t-shirt ideali għax jekk u jiġi kbir u tixtieq tqassru mingħajr ma taqtaw, għax forsi jaf id-darba li jmiss tkun tittilbsu kif inhu, tista' tużah biss biex tagħmel għoqda fuq wara u ddaħħalha ġol qalzit. Ġifieri biż-żigarella stess tagħmel għoqda fuq wara hekk, ikollok iż-żigarella mdawra m'hawnhekk. U x'ħin tilbsu minn quddiem ħajjiġik is-sikkat. U wara daħlu ġol ġins. Ġini kolli flokkiet joqogħdu wisa żejjed. Eżatti, u jiġik. U nagħmel ċoff fuq wara. Eżatt, U l-biċċa l-oħra tħallija hanging. Eżatti, daqshekk. Jew daħħalha fil-ġins. Jew iddaħħal, eżatti, skont jekk tkun tixtri tidher jew le. X'idejat ħelwin. Vera faċli ħafna u Vera ħafna faċli, ħin. U vera. jbidlu l-effett ta' kif jidru l-ħwejjeġ u anke inti l-ħwejjeġ you maximize kemm tista' tużhom. Mhux flok dejjem kif taraħ, imma jekk iżidlu naqra affarijiet,
vera faċli. Vera, u tkun oriġinali u xi kultant tkun qed tfitta xi ħaġa ma ssibix, ikollok idea frasek. Eżatt. Tibda tħares li l-gwardarobba da ilu għandi, da kif ħanamlu diġi ġal-bista. Eżatti. U mbagħad bda xejn idejatek illi nimmaġina fuq l-internet issib ħafna wkoll u xejn. ssib, ħafna. Tara l-ħaddieħor ukoll tu idejat minnhom. Ekku. U ngħidlek bħalissa vera moda, allura ż-żigarelli son kull imkien qed jippruvaw daħluhom. Ux. Anke ma' handbag tista' tagħmilha biex iżid effett ħelu. Fil-fatt, nixtieq li naraw ftit ritratti marbutin ma' dawn l-idejat, naf li preparajtinna wkoll xi ritratti ta' żigarelli, kont qed narhom wet ara naqra x'idea ħelwa, ara bħal dan għandi u ma joġobnix, ara bħal din għandi. Hemmhekk pereżempju qed naraw pereżempju. dik x'inhi. Tak blazer. Issa dak blazer u b'żigarella fuq wara daħlulu il-blazer ġi iktar issikkat. Ġurejn ngħidu għandek blazer, forsi per eżempju tal-papa jew xi ħadd tak blazer. Imma ma jkollix fejn daħħalha żigarella. Tuża l-labar tas-sarwan jgħidulhom, ikunu il-griżi. Il-labra tal-molla li jien kont ngħidilha. Eżatti, prost, tagħmilhom bħal da wara tagħmilhom fil-ġemp jew hekk kieku jiena nagħmilhom weqfin mhux mimdudin. Ħalli jiġu iktar politi u ma nagħmilx daqshekk u nagħmilhom fil-ġemp ħalli jiġu naqa' moħbijin. Ara. Ma tagħmel hekk u jiġi qisu b'effett ta' korsett u vera jiġi ħelwa Vera jiġi. U hawn minnhom ikuluriti wkoll. Eżatti, eżatti. Jiġifieri, jew eżatti. tista' Karlo, kitjom il-Karlo jizbuħomlok. Jew Eżatti. kalla tista' tisprejjom. Eżatti, eżatti. U dak ukoll affarijiet li ssir. Xeħlew ikollok ftit ħin tilab naqra u tkun Eżatti, kreattiva. ħafna. Da ma zarbun. Dan bes vera li jiġi nagħmilha ħelu, di. Il-battu vera jiġi- mallat, siċċof. Il-battu mallat, eżatti. Le, qudiem Eħe. ħallejt l-ispazju u daħħalt iċ-ċof. Eħe. U mbagħad fuq wara għamilt il-lazz, però tista' tuża żigarella biss u tneħħi il-lazz kompletament. Jekk tittaħloq effett mill-bidu Sewa, tal-aħħar. u inti dak iċċof il-battu mallat. Eżatti, eżatti. Ok. Xeħlew. Di per eżempju ma' dangeri, tagħmlu fuq. Effett ħelu ħafna. Jiġi sabiħ. effett totalment differenti, ma vera ma fiex ħin u ma fiex flus. U da ma tote bag, di xi ħaġa li vera faċli biex tagħmilha wkoll anke jekk terġa' tuża l-istess labar tas-sarwan. Tagħmel iċ-ċfuf, tqabbadhom mal-labar tas-sarwan u ma tote bag. Speċjalment daw it-tote bags ġieli tmur tixtri u jtuk wieħed u forsi jkun ma joġbok jew Vera. kollox riklam. U da ma blazer l-istess, tista' jew twaħlu bil-fabric glue, jew tuża l-labar tas-sarwan l-istess u vera jħollu effett ħelu, vera. Dan l-inqas favorit mir-ritratti Vera, kollha stej l-iktar li joġobni Lejna dan. tal-korsit l-iktar li joġobni u tal-basket. Kombinazzjoni l-biraħ tħalt fil-ħanut li jiprovdu l-ħwejjeġ tiegħi u kellhom flok literalment normali knitted. U kien mimli bdaw iċfufek ta' zigarella Ostra. muħlin. U vera kien jider ħelu, eċċeffett ħelu. ħafna, jgħat ħafna, joħroġ. L-istess, so, f'sens, mbagħad tagħmelhom kif trid inti, tista' tagħmelhom f'linja, tagħmelhom gerfxin kif qegħdin hawnhekk. Tipprova tieħu idea differenti. Il-kreativita m'għandix limiti. Eżatti, eżatti. U m'hemmx tajb ħażin fil-kreattività li joġob lilek, m'hemmx għalfejn joġob il-ħadd ieħor. Ekku, ekku. U kifet inti dawn huma kollha affarijiet li għandna żgur kulħadd għandu minnhom fil-gwardarobba, iż-żigarelli affarijiet komuni wkoll. Ħafna. Dik li kienet tal-bitzilla għamlet effett vera ħelu Ħafna, partikolari ħafna, wkoll. Jiġifieri dawn huma affarijiet li għandna hekk nispiraw ruħna minnhom u Eżatt. nagħmlu xi ħaġa differenti. Kelli, għalissa se nħallik hawnhekk, però aktar tard se tina ftit idejat oħra. Din id-darba se nużaw flok żigarelli Ħanużaw l-ingravata. l-ingravata. Mela, naraw darwat. Ftit momenti ta' riklami u l-mejda d ġmile kważi l-estija diġa.